L-aħħar 3 ġimgħat kienu ddominati b'aħbarijiet minn ġuri ta' Nizar El-Gadi li l-ġimgħa nstab ħati tal-omiċidju tal-avukat u l-eks mara tiegħu Margaret Mifsud. Il-verdett kien ċar segwit minn pena li tirrifletti l-proviżjonijiet tal-liġi. Iżda ċ-ċirkostanzi partikolari tal-każ offrew sfida b'differenza l-pulizija li mexxiet l-investigazzjoni mingħajr l-għajnuna ta' xhieda li raw id-delitt seħħ. Dwar dan tkellimna mal-avukat Veronique Dalli li spjegat kif il-ġurati setgħu jaslu għal verdett li jmur lil hinn minn kull dubju iddettat mir-raġuni. Kellek ħafna xhieda li kienu importanti biex toħroġ dak li ngħidula the chain of evidence, ġifieri li tara l-evidenza u tipprova toħroġ katina ta' fatti li meta wieħed jallaċċhom flimkien u mbagħad tkun tista' tasal għal x'ġara fil-fatt, bħal pereżempju it-telefonati li saru, il-messaġġi elettroniċi li għaddew, il-location tal-mobile phones tal-persuni li kienu involuti. Allura huwa differenti minn oħrajn għaliex ma kellekx dak ix-xut illi ra bajnejh u sama b'udnejh dak li ġara. F'dan kollu jispikka l-progress li d-dinja għamlet fit-teknoloġija, progress li fi kliem Dalli qed iservi bħala mezz kruċjali għall-ġustizzja. Dawn l-avvanzi illi l-forensika qiegħda tapprofitta ruħha minnhom qegħdin jgħinu sabiex ikun hemm l-aħjar ħanejtek riċerka tal-fatti, l-aħjar riċerka tal-verità biex mbagħad wieħed jara jekk hemmx provi biżżejjed u jekk dawk il-provi li hemm iwaslux għal ħtija u menu tal-persuna. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef Antonio Mizzi ordna li El-Gadi għatta omru l-ħabs u jitpoġġa f'iżolament tal-perjodu ta' 10 ijiem 5 darbiet kull sena. Lura fl-2009, David Norbert Schembri kien ingħata sentenza simili wara li nstab ħati ta' qtil b'49 daqqa ta' sikkina. Dakinhar il-qorti ordnat li Schembri għatta 3 perjodi ta' reklużjoni, jew aħjar iżolament. Għalkemm qed titqies bħala waħda mill-aktar pieni ħorox, l-avukat Dalli tenniet li din tiqpa fil-parametri tal-liġi. Mhix l-ewwel darba li ngħatat pena ta' umur il-ħabs bir-reklużjoni wkoll, hemm ċerta parametri li fihom il-qorti tista' tagħti ir-reklużjoni, pereżempju fost oħrajn, reklużjoni ma tistax tingħata l perjodu ta' itwal minn 10 ijiem wara xulxin. Jekk ħajkun hemm perjodu ieħor bejn perjodu u ieħor ta' reklużjoni għandu jagħti at least minn tal-inqas xarejn bejn perjodu ta' reklużjoni u oħra. U jekk wieħed jaħdem il-matematika ta' kemm il-darba għandu jiġi. Il-qorti qalet li għandu jingħata dan it-terminu qegħdin fil-parametri tal-liġi.